Il-Ministru Ian Borch jidher li se jibqa' għaddej bħal romblu anke bil-proġett tal-flyover fl-Imsida minkejja l-protesti ta' ħafna fosthom tal-Kunsill Lokali immexxi minn maġġoranza Laburista. U konferma dan meta mistoqsi mill-ġurnalisti fl-Imsida stess u fil-preżenza ta' kunsillieri Laburisti fejn saħansitra għeddet li jekk il-proġett ma jsirx wieħed irid iħallas tal-konsegwenzi. Dan wara li s-Sindku Laburista tal-Imsida Margaret Baldacchino Ċafaj iddikjarat li bil-monstruosità li qed jipproponi l-Ministru Ian Borch l-Imsida se titkerraħ. Mista tkun sabiħa ngħidu hekk, imma l-ispazju hemm ħajibqa' xorta. L-ispazju għax kien hemm min qal li l-ispazju ħajtnaqqar, l-ispazju hemm ħajibqa'. Xorta aħna għandna r-riservi tagħna bħala kunsill u għadhom għaddejjin xi diskussjonijiet u jista' jkun anke jinbidlu xi affarijiet mill-ġonna. Il-kunsill ikun kuntent li ma jsir xejn, jgħidulna wkoll, ġifieri dik nistgħu fil-konsiderazzjoni. U ovvjament wieħed imbagħad jara xi spejjeż ġifieri x'inhu il-valur, mhux kwistjoni ta' flus, x'inhu il-valur illi ninvestu fl-infrastruttura li ttajjeb l-aċċessibilità u x'inhu l-prezz li titħallas jekk ma tagħmel xejn. Minn meta kien żvelat dan il-proġett ftit jiem biss qabel elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-2019, l-entitajiet kollha fl-Imsida jew rappreżentanti tagħhom tkellmu fil-beraħ dwar kif il-flyover kienet se taqsam il-lokalità fit-tnejn. Dan fil-waqt li l-pontijiet ippjanati biex in-nies jaqsmu min-naħa l-oħra ta' triq kienu deskritti bħala mostrużi għax jagħtu l-veduta tal-baħar u tal-Knisja. Iżda li Ian Borch dan qisu ma joċċejn tant li qed jibqa' jinsisti li anke l-Kunsill Lokali jaqbel mal-idea tiegħu meta fil-verità is-Sindku Laburista qed tgħid mod ieħor. Hawnhekk għandek is-Sindku li għadha kemm qaltlek li jifavur il-proġett. Net News insab informat li fil-verità il-Kunsill Lokali mmexxi minn maġġoranza Laburista ilu diversi xhur jevita milli jitkellem dwar dan il-proġett fil-laqgħat tiegħu. Dan wara laqam anqla li matul anke kienet ipparteċipat virtwalment il-perit Audrey Tessaferrata De Noto meta l-kunsillieri esprimew qbil unanimu li l-proġett m'għandux isir kif qed jissuġġerixxi l-Gvern. Fost l-oħrajn, il-kunsillieri eletti fisem il-Partit Nazzjonalista qed jissuġġerixxu li minflok flyover isiru toroq taħt il-livell tal-baħar bl-istess teknoloġija li bija tista' ssir il-mina bejn Malta u Għawdex biex it-traffiku jkun aktar mexxej iżda estetikament isbaħ. Barra minn hekk qed jissuġġerixxu wkoll li s-sistema ta' maniġġjar aħjar ta' traffiku ikun jinkludi żoni oħrajn bħal wietta bil-Kirkara u anke ż-żona tal-skate park. Proposti li l-Ministru Ian Borch jidher li qed jibqa' stinat li jinjora imbasta tgħaddi tiegħu u l-proġett isir kif iritu.